In-nuqqas tal-Kummissarju tal-Pulizija li s'issa għadu ma derx jew mqar l-issen kelma waħda dwar l-investigazzjonijiet li għaddejjin bħalissa qed iqajmu suspetti kbar. Dan b'mod speċjali fid-dawl li, kontrarju għal dak li jsir is-soltu s'issa ma seħet l-ebda Crime Conference minflok qed ikun il-Prim Ministru Joseph Muscat li jagħti d-dettalji. Fid-dawl ta' dan saqsejna l-Ministru Owen Bonnici dwar għaliex il-Prim Ministru Joseph Muscat qed ikun li jaġixxi ta' kelliem għal korp tal-Pulizija madankollu u ma wieġibx. Fejn ma tridx wieġibni dwar il-Kummissarju għalfejn mhux qed jidher il-Kummissarju dwar dan il-każ. Weġibtek fejn? Irringrazzjajt il-korp tal-Pulizija kollu, imma l-Kummissarju ma semmejtu. Nirringrazzja l-Kummissarju wkoll naturalment. Malfejn mhux qed jitkellem u mhux qed jidher. Ġanejt naħseb għandna nħeġġu lill-korp tal-Pulizija jkompli għaddej bil-ħidma mod speċjali sabiex jkunu ffukati fuq dan ix-xogħol sabiex naturalment naraw progress f'dan il-każ. Dan wara l-Prim Ministru Joseph Muscat dalgħodu ta' aġġornamenti oħra dwar l-iżviluppi tal-aħħar sigħat brabta mal-arrest ta' Jorgen Fenech. Madankollu Net News flimkien ma' kmamar tal-aħbarijiet oħra indipendenti ġew esklużi minn din il-konferenza tal-aħbarijiet. Fil-fatt Net News jista' jikkonferma l-istedina l-kmamar tal-aħbarijiet magħżula ma saritx b'email uffiċjali kif isir is-soltu iżda b'telefonati minant l-eks uffiċjal tal-Partit Laburista Nigel Vella lill-kmamar tal-aħbarijiet magħżula. Intant fi stqarrija l-familja ta' Defni Caruana Galizja ddikjarat li tinsab diżappuntata l mod kif il-Prim Ministru Joseph Muscat qiegħed ipoġġi lilu nnifsu fiċ-ċentru tal-investigazzjoni dwar il-qtil tagħha. Fi stqarrija huma appellaw lil Muscat biex jitbiet mill-investigazzjoni minħabba r-rabtiet ta' Jorgen Fenech ma' Chief of Staff tiegħu Keith Kembri u l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. Tkellem ukoll il-membru parlamentari Olandiż Pieter Omtzigt li hu wkoll rapporter għal Kunsill tal-Ewropa u esprima tħassib dwar l-interess tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-influenza li potenzjalment għandu fuq is-sistema ġudizzjarja Maltija.